Inselmilkom dan huwa time stock dwar is-7 ġimgħa tal-ġuri ta' Jürgen Fenech. Din kienet il-ġimgħa ta' Melvin Teuma. Għaliex il-xut prinċipali dil-ġimgħa kien Melvin Teuma. U kienet ġimgħa kbira għax Melvin huwa l-ikbar xut li jeżisti. Ġifieri dal-każ kollu jistrieħ kważi kollu fuq Melvin. Melvin kien il-persuna li meta arrestaw il-pulizija għallhom isma'lhom jien il-middleman jekk ittuni il-maħfra. Jien naf kollox għax naf minn batni u naf minn għamilha, ngħidilkom kollox. Tawh il-maħfra u għallhom Jürgen. U għalhekk ġa arrestat Jürgen, għalhekk tressa Jürgen, għalhekk qegħdin hawn illum. Prinċipalment minħabba li qal Melvin Teuma. Għalhekk din hija ġimgħa kbira ħafna u sinifikanti ħafna. Għalhekk qed intu ftit importanza, għalhekk qed nagħmel dal-għaġeb fil-bidu tal-podcast biex nifhmu li din xi ħaġa kbira dil-ġimgħa. Melvin basically qed jgħid l-ewwel għax insejt nintroduċi l-Klara. Tant ġraw affarijiet, tant ġraw affarijiet nibżela ħan ninsa xi ħaġa illi nsejt ngħidlek hello, grazzi l-ewwel net li ġejt. Dak kif taf inti u ssejja f'kulħadd, Melvin qed jgħid. Jiena abbadni Jürgen Fenech ta' Tomas għax hekk jgħidlu Jürgen Fenech ta' Tomas, abbadni biex tinqatel defni għalli biex insib il dawn in-nies mort sibthom tajthom 30,000 euro minn qabel, 120,000 euro wara li qatluha u qatluha. U qed jgħid Jürgen batni. Ilu ġimgħa jixed beda bħallum ġimgħa nhar il-ġimgħa li għadda. Friday morning, eżatt. U fadallu saqada s-sibt. Eżatt. Sa-sibt wara nofsinhar. Nofsinhar ħajjintem il-kontroeżam. Il-kontroeżam, ġifieri il-mistoqsijiet qed tagħmlu Ġannella De Marco. Eżatt. Mela, ħanibdew minn hawn biex in-nies jifhmu. Melvin x'qed jgħid li ġara qabel il-qtil? Mela, bażikament qed jikkonferma dak illi qed jgħidu il-pulizija. Ġifiri, l-istorja li għadna kif edna, li għadna kif spiegajna li Jürgen qabbat lil Melvin Teuma u Melvin Teuma qabbat lil Alfred De Giorgio biex joqtlu lil Daphne Caruana Galizia. Zvela l-ammonti, mux qed nisimgħu. Affarijiet li smajna diġà. Ma smajna xejn differenti. Forsi ħaġa interessanti hija li Jürgen Fenech tal-flus lil Melvin Teuma f'Porto Maso mar jiġbru kien hemm bagalja taħ il-flus li kienu ġol bagalja. Cash ġifieri nimmaġina. Iva, ta' jagħmlu qabel il-qtil Melvin Teuma 150,000 sħaħ. 150,000 sħaħ, żammu mandu l-ewwel tom 30,000. Melvin żammu mandu l-ewwel tom id-deposit, aha. Eżatt, Melvin żammu mandu, ma jiftakarx jekk żammhom xi dar jew f'xi deposit box, ma eventwalment ta' 30,000 bil-qoddim lill-aħwa De Giorgio u lill-koħħu u l-120,000 l-oħra tagħhom wara l-murder. Mela xi ħaġa oħra li smajna il-mod ta' kemm kien Jürgen Fenech qed jinsisti ma' Melvin Teuma biex isir il-qtil, kien jgħidlu spiss speċ ta' mur kelmu lil Alfred De Giorgio biex iħaffef biex isir il-qtil. Kien jagħmillu l-pressure ġifieri. Kien jagħmillu l-pressure u qed jgħid Melvin. Melvin qal illi kien jinżel spiss jiffittom. Qal ukoll illi darba minnhom anka nizel it-tinda tal-patata, ma sabx l-Alfred imma sab lil George u beda jgħidlu ma fiex wasanna kifu kome. U George għallu mietu daqstant bulijiet, għallu ma tmuġdi. Għal Daphne, eżatt. Issa xi ħaġa oħra li qalu kol Melvin Teuma l-ispikkat li brabta ma dan kollu li qed ngħidu fejn kien jinsisti spiss Jürgen Fenech biex eventwalment joqtluha. Darba batlu messaġġ kien fuq il-boat Melvin qal illi Jürgen Fenech kien fuq il-boat u għalli darba batlu messaġġ Jürgen Fenech lil Melvin u għallu hemmhekk fiex wasanna, għallu għax jiena għallu lesta għandi xampanja lesta ħalli niftaħa kif joqtluha. Għallu hekk qed jgħid Melvin. Dal-messaġġ rajnieh jew le? Le, ma ntqal fil-qorti. Ntqal fil-qorti. Melvin qed jgħid hekk. Eżatt. Issa, dil-ġimgħa jekk qed nifhem sew ħarġu wkoll affarijiet ġodda. Melvin qal affarijiet ġodda dwar x'għamel u x'qallu Jürgen wara l-qtil. Li jimplikaw lil Jürgen bħal pereżempju il-fatt li Jürgen kien qabad itih il-flus biex jagħtihom lil dawk li għamlu l-bomba. Eżatt, mela, Melvin Teuma qal illi meta ġew arrestati l-aħwa De Giorgio u l-koħħu, ovvjament ħakmitu biża. Għalax beda jibża li jkxfuh. Għalax hu qatt ma żvela l-isem ta' Jürgen Fenech magħhom, għal allura li biss kienu jafu, li kienu ħajimplikaw mal-qtil. Allura meta ġew arrestati qal beda jtihom 100 euro kull wieħed fil-ġimgħa permezz ta' Mario De Giorgio li jiġi
ħu l-aħwa ta' Giorgio. Imma eventualment qal li bdew jagħmlulu talbit akbar bħal flus għall-avukati, flus għall-miżati tal-iskola ta' tfal, flus għall-insurance, imsawa bdew jagħmlu dejjem talbit akbar, jiġifieri eluf ta' euro. Dawn waqt li qegħdin il-ħabs. Dawn qegħdin arrestati, imresqin bil-qtil u qed jgħidulu tina l-flus. Eżatt, għalli ma felaħx iktar, ma setax jibqa' joħroġ dawn l-ammonti, jekk min issejra żbal anke semma somma ta' 60,000 euro darba talbu din is-somma. Għal ma felaħx iktar, għalu tkellem ma' Jorgen Fenech, għal ma xtaqx jitolbu flus lil Jorgen Fenech għalax kien iħossu li kien ser ikun ta' mbruljun miegħu li jitolbu l-flus, għal imma eventwalment għallux qed jiġri u Jorgen Fenech taħ il-flus eventwalment li spiċċaw fidejn id-De Giorgio. Li kellu bżonn, li kienu qed jitolbu. U id-De Giorgijiet kienu qed jitolbu il-flus. Eżatt. U ma jammettu li kienu qed jitolbu il-flus. Huma ma jammettux li kienu qed jitolbu l-flus, u ma jgħidu kien itihomna. Mhux nitolbuhomlu, itihomna. Issa xi ħaġa oħra li ħarġet ukoll qal illi il-mara tal-koħħu eventwalment bdiet tistaqsi minn fejn ġejjin dawn l-ammonti ta' flus. Qalu kif bdiet tistaqsi ma' Mario De Giorgio għal qataħomla, ma baqax itiha flus. Issemmew ukoll dil-ġimgħa xi ċett bejn Melvin u Jorgen li fija qed jiddiskutu kif se jdaħlu SIM card barranija fil-ħabs biex ikun jistgħu jikkomunikaw mad De Giorgio. Dik x'inhi? Xaġa oħra li smajna wkoll, Mark, smajn ħafna recordings u ħafna messaġġi. Inqraw u smajnihom. Mela xi ħaġa li ħarġet kienet illi fi stadju minnhom Melvin beda jistaqsi lil Jorgen kif ser jitkellem ma' Alfred De Giorgio ġol ħabs. U Jorgen taħ il-parir illi kien ħajixtri mobile u jdaħħal SIM card Taljana biex eventwalment isir dan il-kuntatt ma' De Giorgio fil-ħabs. U għala SIM card Taljana biex? Ma nafux għalfej SIM card Taljana, ma qed nassumu illi biex ma tiġix interċettata. Issa mill-messaġġi joħroġ ukoll illi Jorgen kien jaf meta sa jarrestaw lil Melvin u qallu ma ġejna għalik dakinhar ta' hux. Eżatt, kien hemm komunikazzjoni bejn Jorgen Fenech u Melvin Tewma illi ġejjin għalih is-Sibt 16 ta' Novembru. Però Melvin Tewma qallu biex isu jirranġalu, jipprova jċaqlaq id-data tal-arrest u Jorgen Fenech qallu ħanara x'nirranġa u Melvin Tewma talbu xi ħaġa oħra qallu żeffin li x'in-nisa fin-nofs. In-nisa ta' Melvin biex niftehmu, ġifieri biex niftehmu il-partner tiegħu x'hekk. Eżatt, in-nisa fil-familja tiegħu. In-nisa fil-familja tiegħu. Jidher illi l-arrest sar jumejn wara, Jorgen qallu ħanibqa' nipprova, qallu ma nafx kemm ħajjer nexxieli tal-arrest, qallu fuq in-nisa ħanibqa' naħdem. Okay. Ġifieri Jorgen qallu ħanipprova mexxiwlek l-arrest. Iva. Jekk kellu xi saħħa jew li mexxih ma nafux. Mhux hekk, imma qallu ħanipprova. Qallu ma nafx kemm ħajjer nexxieli imma ħanipprova. Qallu wkoll naddaf kollox. Jorgen il-Melvin. Eżatt. U Melvin hawn qal jien hekk għamilt għal mort u naddaft kull ma kien hemm brabta ma' l-lottu klandestin li kien jorganizza ammetta li kien jorganizza Melvin Tewma, qalu dak kollu brabta mal-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Qabad inaddaf? Eżatt. U mbagħad eventwalment ġie arrestat. U ġie arrestat kmin jew? Ġie arrestat u kellu jiġi arrestat fis-16 u ġie arrestat fl-14 għax beda jnaddaf u kien hemm pulizija pajżana fuq il-post li jidher li innutaw da ċaqli u eventwalment mexxew bl-arrest. Issa xi ħaġa oħra li ħareġ mill-messaġġi kien hemm komunikazzjoni bejn Melvin Tewma u Jorgen Fenech fejn Jorgen Fenech jidher li qisu bħal qed jikkowċjah x'għandu jgħid f'każ illi qed jisimgħuhom l-MSS, il-Malta Secret Service. Bażikament jgħidlu eżempju għajglu hekk il-Johan u mbagħad stenna siegħa u ibqa' daqsxejn irrabjat u mbagħad arġa' ċempillu mbagħad għajglu mod ieħor isu qed itih instructions ta' x'għandu jgħid biex eventwalment it-tir kien illi l-MSS ma jibqgħux jissemgħulhom. Ġifieri biex jekk l-MSS qed jissemmawlhom, jiżgwidawhom u jgħidu da m'għandniex noqogħdu nissemmewlu iktar. Eżatt, u din ħarġet fil-messaġġi. U hawnhekk tidħol Giannella De Marco li hija waħda mill-avukati
ta' Jorgen Fenech. Lil Ġannella ilna siġġimatu fuqhom issa kemm ilu għaddej il-ġuri nisimgħuha tagħmel argumenti tagħmel mistoqsijiet u qisu ħadna idea ta' fejn qed tipprova tmur. Ħadna idea ta' x'qed jippruvaw x'argumenti qed jippruvaw jagħmlu, però dil-ġimgħa ħarġet ċara ħafna x'inhu l-argument tad-difiża. Ġifieri għall-ewwel darba naħseb din il-ġimgħa għandna idea ċara ta' x'inhu l-argument li qed jagħmel Jorgen Fenech permezz tal-avukati tiegħu biex jgħid li huwa innoċenti. Ekku. Biex jiddefendi ruħu speċi. U basically imma korreġini l-argument tiegħu dan. Keith True Ġannella. Keith Schembri qatel lil Daphne u lil Melvin tawh il-maħfra biex iwaħħalha kollha fuqi. Eżatt. Infatti fi stadju minnhom anka saqsietu meta bdiet tagħmel mistoqsijiet fil-kontrażami, fi stadju minnhom saqsietu għall-klu sma' għall-klu tiegħu. Għall-klu tawk il-proklama bil-pattu l-kundizzjoni li titfa' kollox fuq Jorgen Fenech u teħles lil Keith Schembri. Di Ġannella lil Melvin. Eżatt. Issa dil-ġimgħa. Eżatt. U Melvin baqa' jinsisti, alla le, mhux Keith qabbadni Jorgen Fenech ta' Tomas, alla Keith li qatt ma tani flus, li qatt ma qabbadni biex naqtlu lil Daphne, kien Jorgen Fenech ta' Tomas il-mandant ewlieni. Iġviri l-argument ta' Melvin u li qabbadni Jorgen. L-argument ta' Jorgen huwa di kollha Keith Ekku. u Keith. Di kollha Keith u lil Melvin tawh il-maħfra biex iwaħħluha fuqi. Biex nagħtu ftit kuntest, meta lil Melvin tawh il-maħfra fit-2019, Keith kien għadu Chief of Staff tal-Prim Ministru. Ir-reżenja l-għada li tawh il-maħfra u arrestaw U eventualment ġi arrestat ukoll. Imma ġifieri meta Melvin ħal maħfra, Keith kien għadu Chief of Staff tal-Prim Ministru. U l-maħfra jtirek il-President fuq parir tal-Prim Ministru u l-Kabinet. Eżatt, però Keith ukoll xed li hu ma kellu xejn x'jaqsam mad-diskussjonijiet tal-proklama, jgħid li ra darba l-proklama fl-uffiċċju ta' Joseph Muscat u jgħid ukoll li kien assolutament kontra il-proklama ta' Melvin Tewma. Ok, ġifieri Keith jiġħadda kollu. Ekku. U jgħid li ma jaqbilx magħha l-proklama. Ma jaqbilx li tawh il-proklama, il-maħfra lil Melvin. U allura l-mistoqsija tiegħi din. Jista' jkun li l-avukati ta' Jorgen u Jorgen għandhom raġun. Li verek ġara. Mela, sissa ovvjament ma sawx ngħidu min għandu raġun, Mark, però hija ċara illi fix-xhieda ta' Melvin Tewma qed jagħmel aċċenn kbir fuq illi Keith Schembri ma kellu xejn x'jaqsam. Jiġifieri qed jingħad diversi drabi qed jisħaq Keith Schembri ma tanix il-flus, Keith Schembri ma qabbadnix, le ma kienx Keith Schembri, kien Jorgen ta' Tomas. L-accent li qed isir fuq din il-ħaġa huwa evidenti. Melvin qed jinsisti. Jekk sareġ din il-ħaġa jew le ma nistgħux ngħidu. Ovvjament irridu nibqgħu nisimgħu. Però mbagħad ma nistgħux ma insemmux recordings fejn ma nafx kwotazzjonijiet ċari. Keith Schembri kompliċi miegħu żgur. Da x'recordingu? Mela dan ir-recording bej Melvin Tewma u Johan Cremona. Sewwa. U Melvin Tewma jgħidha ċara, jgħid Keith Schembri kompliċi miegħu żgur. U tismajtu għadi fil-qorti. Iġveri Melvin għallu lil Johan li Keith kompliċi. Iva. Melvin stess f'xi mument semmih il-Keith. Eżempju messaġġ ieħor li spikka Mark, Melvin Tewma qed jgħid jien ma nafdaħx lil Keith, qed jgħid dan il-kliem qed jgħidu lil Jorgen Fenech u Jorgen Fenech iwieġbu f'din iċ-chat jgħidlu sakemm ikun hawn jien mhux ser jiġrilek xejn. Jiġifieri li kważi hija kontradittorja tal x'qed jgħid illum il-ġurnata, x'illum il-ġurnata qed jgħid illi Keith żgur mhux Schembri m'għandux xejn. Jiġifieri l-argument ta' Ġannella mhux ġej totalment mill-arja. Żgur li le, biss hemm litra Mark. Hemm litra li Melvin kiteb. Ekku. Mela dil-famuża ittra, di x'kienet, ħanibdew minn hawnx, għandi fidi ħanaqrax, kważi qatt ma tinqara. Mela, litra instabet fil-kaxxa tal-ġelat illi kien qed iġor miegħu Melvin Tewma meta ġie arrestat. Din il-kaxxa kienet tinġar kull imkien ma' Melvin Tewma. Kien joħodha kull imkien. Miegħu. U fiha kien hemm litra, kien hemm ritratt ma' Keith Schembri, kien hemm ir-recordings, kien hemm il-kuntratt tax-xogħol illi taħ Keith Schembri. Basically, kif qed nifhmu Melvin kiteb di litra meta kienet jibża illi se jinqatel kien hemm żmien meta Melvin beda jibża li se joqtluh.
biex jeħilsu minnu Kien tkellem mal-ġojja dwar il-biża li kellu ma' Edgar Brinkat u Edgar Brinkat kien issuġġerilu li jiktab din litra. U f'din litra jisu jammetti kollox, ħanaqra qasira ħafna ma biex nifmu dinja itra bil-handwriting ta' tsiba fuq l-internet jada kullimkien. Bil-handwriting ta' Melvin Tewma. Fija Melvin jgħid jekk. Jiena Melvin Tewma qed ngħaddi din l-informazzjoni li kont il-middleman fil-każ tas-Sinjura Caruana Galizia. Jien qed nibat dawn il-provi biex issiru tafu minn qabbadni u ħallas biex issir din il-bomba. Dan qed nagħmlu għax indunajt li l-istess żewġ min-nies li huma Jurgen Fenech u Keith Cambrill Casco kienu qed jaħdmu biex jeħilsu minni wkoll. Għalhekk l-estejt il-provi biex f'każ li jien niġi eliminat tkunu tafu l-istorja kollha għax biex użawni Keith Cambrill tal-Casco anke ġob mal-gvern tani imma wara li nqeda spiċċajt barra minn dal-ġob għalhekk qed nibgħat kopja tal-kuntratt tax-xogħol ukoll u r-ritratt ġo Kastilja ma' Keith Cambrill Casco u ċ-ċipep tar-recordings Melvin Tewma. Ġawnek Melvin qed jidher qisu qed jgħid isma' in-nies li qabduni biex noqtluha kienu tnejn mhux wieħed, Jurgen u Keith. U li Keith bħala parti jisom il-grazzi biex nagħmilha din tani dal-ġob. Qed jimplika. U d-difiża Mark ikkonfrontatu fuq dik issa Ġannella tafetilu ma' wiċċu għatlu diġini mela. Ekku, għalklu mela inti vera bniedem bla morali għalklu mela fil-li niżilt Keith Cambrill u Jurgen Fenech għalklu fil-li issa qed tiġi tajt illi Jurgen biss u li Keith m'għandu xejn x'jaqsam mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u qed jibqa' jgħid kien ġenta moħħi għal dak iż-żmien jien kont nitfaħħom f'keffa waħda għal kien ġenta moħħi. Qed jibqa' jinsisti ġifieri qed nikkwota għalek ġenta moħħi u f'keffa waħda dawk iż-żewġ affarijiet kif isemmilu l-Keith Cambrill dawk iż-żewġ affarijiet qed jibqa' jgħid. Iġifieri u qed jgħid isma' Keith ma kienx involut kont qed insemmih frott il-ġenta moħħi u mhux vera kien involut. Jurgen biss. Eżatt. Ġifieri dawn huma l-argumenti li qed jagħmlu d-difiża biex jgħidu li Melvin mhux qed jgħid il-verità. Imma mbagħad hemm messaġġi u recordings oħra li vera jidhru li qed jimplikaw il-Jurgen. Ekku, biss f'recording minnhom jinstema' Melvin Tewma jirrakkonta lil Johan Cremona u jgħidlu li Keith kesaħ meta Jurgen qallu. Dal-kliem. Ekku, litteralment. U x'qallu fuq xiex? Fuq l-involviment tiegħu fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. U allura speċi Melvin qed jgħid kieku Keith kien involut qed jimplika mhux hekk ma kienx jiksaħ. Ekku, f'recording ieħor jinstema' Jurgen jgħid kollu t-tort tiegħi, f'recording ieħor jinstema' Jurgen jgħid jien li hemm bżonn nerfa', f'recording ieħor jinstema' jgħid mhux jien affiċta. Però Melvin Tewma għal xi ħaġa interessanti Mark. Dar fuq id-difiża, ġifieri niftakara ċara, għalissa jekk Jurgen Fenech għandu xi ħadd wara daru għal jitkellem, jixed u jgħid minnu waraja. Fi Melvin qed jgħid, jiena l-Jurgen naf, imma jekk Jurgen jaf xi ħadd ieħor, jiġi jitkellem u jgħidaw u x'hekk qed jgħid. Ekku. F'dal-mument Jurgen x'ikun qed jagħmel fil-qorti? Jurgen kemm il-darba taraħ jew idawar rasu hekk isu ma jaqbilx. Jurgen mhux qed jaqbel ma li qed jgħid Melvin, għalmenu mill-body language. Mill-body language. Jurgen għadu ma tkellem. Ġili jitbissem. Imma xi tbissima tkun. Imma mhux tbissima ta' b'xaġa li qed pjaċir, tipo ma jistax jemmen dik it-tip ta' tbissima. Ġili taraħ jiskrolja fl-iPad qudiem għax tajjeb ngħidu li kollha għandhom iPad biex ifittxu dokumenti ta' chats relatati ma' dak li qed nisimgħu. Dawk huma dak li qed naraw sfortunatament kif dejjem ngħidlek, mhux dejjem nkunu nistgħu naraw. Skont l-angolu li nkunu aħna bil-qiegħda. U allura l-issa qajjema Melvin qajjema jien ukoll. Nafu jekk Jurgen hux ħajjexed? L-għajdut qiegħed illi Jurgen ħajjexed. Okay. Tinsiex aħna wasanna issa fit-tmiem il-xhieda tal-prosekuzzjoni. Ftit fadal, jidher li kull ma fadal wara Melvin Tewma xi tlieta, u mbagħad il-qorti se tkun qed tistaqsi lid-difiża jekk Jurgen Fenech hux ħajxed. Is-sorsi qed jgħidulna li ser jixed. Issa naraw. Naturalment jistgħu jkunu qed jasbu li jixed mbagħad l-aħħar minuta jiddeċidi li ma jixedx ukoll. Mhux hekk. Issa, Ġannella dil-ġimgħa wkoll attakkat il-kredibilità ta' Melvin. Għax bdiet tgħidlu inti tikdeb fuq di u tikdeb fuq l-oħra semmitlu pereżempju il-kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar, x'kienet dik?
Eżatt. X'ibda jissemmew dal-ħafna nies u tibda tinfixel imbagħad id-difiża fuq tibqa' tisħaq illi l-informazzjoni blabta mal-arrest ta' Melvin Tewma kienet ġejja mill-kummissarju tramite Edgar Brincat il-ġojja. Imma Melvin Tewma jibqa' jiġħad u qed jgħid le Jorgen Fenech kien itini l-informazzjoni dwar l-arrest u ovvjament hemm dawn iċ-chats li tkellimna fuqhom qabel li qed isostnu illi Jorgen Fenech kellu l-informazzjoni dwar l-arrest ta' Melvin Tewma. Ġifieri intom rajtu jew chats jew smajtu recordings fejn jidher ċar li Jorgen jaf meta se jiġi arrestat Melvin u qed jgħidlu. Imma d-difiża ġifieri Ġannella qed tgħidlu le inti dik l-informazzjoni mhux mingħand Jorgen ġibta, mingħand il-Kummissarju tal-Pulizija. Eżatt. Għax hi qiegħda takkużah lil Melvin, ikkorreġini, illi u kien hekk mal-Kummissarju tal-Pulizija biex jieħu l-maħfra, biex jieħu l-informazzjoni, eċetera. Eżatt, i qed tgħid illi hu kellu kienet jirċievi l-informazzjoni mingħand Edgar Brincat li huwa l-ġojja, imma eventwalment il-ġojja kienet isir jaf kollox mingħand il-kummissarju għax il-ġojja u l-kummissarju kienu ħbieb. Il-ġojja minnu? Il-ġojja huwa ħabib ta' Melvin Tewma u ħabib tal-kummissarju. Mutual friend. Eżatt. Il-ġojja sar jaf lill-kummissarju mill-Marsa, għax il-kummissarju għama jizmin jaħdem il-Marsa u l-ġojja kien ikun il-Korsa ta' Żwiemel. U kienu kol isu t-tini missier ta' Melvin Tewma. U darba minnhom akkużatu wkoll li tax is-16,000 euro lill-Kummissarju tru l-ġojja. Eżatt, biex eventwalment jieħu l-maħfra presidenzjali. U Melvin x'qed jgħid? Melvin Tewma tibqa' Qed jiġħad, qed jgħid mhux vera. jgħid illi Jorgen Fenech kellu l-informazzjoni. Iġifieri jekk qed nifhem sew ikkorreġini dan l-argument ta' Ġannella li bdiet tgħidlu, isma' inti tikdeb fuq il-Kummissarju. Inti kdibt fuq Kate. Mela, probabbilment qed tikdeb fuq Jorgen ukoll. U ġifieri inti m'intix ta' min jafdak speċi. Issa, kien hemm moment ukoll fejn bdiet tixlieħ illi irrikatta lil Jorgen. Mela, f'recording minnhom li instema, mela, il-recording kien bejn Johan u Melvin Tewma, Johan Cremona u Melvin Tewma. Biex infakru nis Johan Cremona għal business partner ta' Eżatt. Jorgen Fenech u Jorgen u Johan kellhom business tal-iGaming fil-imkien u kienu jikru uffiċċju mingħand Melvin Tewma. Eżatt. Għalhekk kienu jafu xulxin. U sakemm eventwalment inqabad Jorgen Fenech, Melvin Tewma kien jinżel il-garax minn fejn kienu joperaw u joqgħod jitkellem ma' Johan. Kien joqgħod U jiftaħ Melvin album Tewma jew. kien joqgħod jirrekordjah waqt li qed jitkellmu. Eżatt, għalhekk Johan dejjem jiżeffen fin-nofs. Eżatt. Għax kien f'dal konverzazzjonijiet hemm ir-recordings fejn jinstemaw eċetera. Eżatt, u f'wieħed mir-recording jinstema Melvin Tewma lil Johan Cremona jgħidlu bikkejtu bellaħtu meta tajtomlu. Issa, meta d-difiża staqsiet dwar dan, għalklu inti kont qed tgħeddet lil Jorgen Fenech, għalklu semmatu recording u ovvjament għalla le, għal ċaħat. Għalklu mela għalfejn għalklu tajtu il-ritratt ta' Keith Schembri, il-kontrat, il-recordings, dak kollu li kienem fil-kaxxa jisu bħal sar kopja tiegħu u tom lil Jorgen Fenech. U Melvin Tewma hawn wieġeb illi tom lil Jorgen Fenech biex ibezza lil Keith Schembri biex Jorgen Fenech eventwalment imur għand Keith Schembri u jgħidlu wara da x'għandu. Ġifieri Melvin darba minnhom qabad dal-affarijiet, il-kuntratt tax-xogħol, ir-ritratt ma' Kate, dilittra, hux. U tom il-Jorgen. Eżatt. L-idea kienet biex ibeżżaw il-Jorgen jgħidu wara x'għandi fuqkom jien. Biex ibezza l-Jorgen u bil-tama li jmur għand Keith Schembri u jgħidlu wara x'għandu fuqna. Bittama li Jorgen imur għand Kate jgħid li wara x'għandu Melvin fuqna. U Melvin jammettija di li għamela biex ibezzaħħom. Iva, U Ġannella qed tgħidlu inti rrikattajtu b'dak il-ħin. Eżatt. U ovvjament biex tkompli tisħaq l-argument tagħha semmatu recording fejn Melvin qed jgħid lil Johan bikkejtu bellaħtu meta tajtomlu. Allura qed tgħidlu qed tara tant kont qed tirrikattaħ li bikkejtu. U qed jgħidilha mhux eżatt bikkejtu. Qed jispjega ruħu. Qed jispjega ruħu mhux bikkejtu bil-bidmu. Ovvjament qed jiġħad illi kien jeddu. Eżatt. Mela, ovvjament Melvin Tewma tibqa' jiġħad illi l-recordings ta' jomlu lil Jorgen Fenech forma ta' teddida u mhux tal-li hekk mark tal-li qed jgħid Alla ħares ma kinux dawk ir-recordings għax kieku llum il-ġurnata jinsab seba' piedi taħt l-art. Ġifieri mejjed. Hekk qal. Iva.
Għaliex għal-ħas ma kienux recordings. Għaxu kien daħala f'moħħu li Keith Cambry u Jorgen Fennek ridu jħilsu minnu. Kif kiteb fl-ittra. Eżatt. Allura qed jgħid isma' recording salvawni speċi. Eżatt. Iġifieri jekk qed nifhem sew l-argument ta' Melvin u dan. Jiena l-Ġorġijiet, ġifieri dawk li poġġew l-bomba qatt ma għattilhom, qatt ma semmejtulhom il-Jorgen, ġifieri dawn li biss jafu. Mxek? U allura jekk Jorgen u Keith kienu se jippruvaw jeħilsu minni biex jinqata' l-link bejn id-Ġorġijiet u huma ma kienux ħajħelsu minni kieku qatluni għaliex kien ħajibqa' recordings wara l-immutien li xorta jibqgħu prova ta' x'għamel Jorgen. Unfatti qal li kieku kellu jiġrilu xi ħaġa u recordings kienu ħajibqgħu sejrin l-istamperija. Ġifieri jisu qal li kellu pjan biex jekk tiġrilu xi ħaġa l-istamperija tal-PN ġifieri net. Eżatt. U hawnhekk ukoll Mark fejn issemma l-valenu. Għax hu baqa' jisħaq illi kien ħajġrilu xi ħaġa. U d-difiża u hekk staqsietu x'kien qed jaħseb bażikament. U hawnhekk qal illi kien qed jaħseb illi Jorgen Fennek kien ser jivvalenah. U jirrakonta darba fejn jgħid illi kien qed jikol ir-ranch miegħu kellu laħam quddiemu spiċċa ramija. Ġirtan daħħala f'moħħu li kien ser jiġi avvelenat li eventwalment il-laħam ma kielix ramija. Għax beża l-avvelenata. Eżatt. U d-difiża staqsitu wkoll minn fejn kien sema' ħaddi tal-valenu u għalli mill-aħbarijiet. Għax fl-aħbarijiet kien ħareġ u semmit fil-ġuri wkoll illi allegatament Jorgen kien ordna dak il-valenu is-cyanide minn fuq il-black bid-dark web. Ġifieri Melvin qed jgħid dak għalija kien probabbilment dak il-valenu. Eżatt. Ovvjament ma nafux hekk hux vera. Tax qed jgħid Melvin dejjem. Ekku. Ġifieri recordings għal Melvin kienu isu forma ta' insurance. Issa, il-bieraħ, naħant nirrekordjaw il-ġimgħa, il-bieraħ il-ħamis ġifieri, inqala chaos kbir il-qorti. Għax da waqt ix-xita ta' Melvin ġabu lid-Ġorġja wkoll. Ġabu lil-Ġorġ. Ġil-Ġorġ, mela x'ġara, spjegali x'ġara l-ewwel. Mela, fil-break tas-sija id-difiża talbet li jsiru żewġ konfronti. Wieħed ma' Kenneth Camilleri, ġifieri Melvin Tewma kontra Kenneth Camilleri. L-ex bodyguard ta' Joseph Muscat biex nifhmu Kenneth Camilleri. U Melvin Tewma kontra George DeGiorgio iċ-Ċiniż. Di konna nafu bihom dal-konfront. Mhux ma konniex mela, aħna konna informati bihom kif tħabbret, kif id-diviża talbet. Sewa, sirtu taf. Sirna nafu. Imma ma konniex nafu nirrapportaw fuqha qabel isir il-konfront. Infatti jekk tmorru tħarsu fil-blogs tagħna mhux ħadd jaraw illi fissja ktibna li ser isir il-konfront. Ovvjament biex min kien ħajitla l-konfront ma jkunx jaf għal xi xinu sejjer. Ok. Qed tifhem b'dak il-ħsieb għamlet għall-qorti. Jiġifieri di l-bieraħ ximmorna l-qorti fil-ħodu ma konniex nafu li se jiġru dal-konfronti. Sirna nafu fis-sija. Ġifieri dak il-ħin id-difiża forsi kienet ilha tippjanhom imma dak il-ħin qaltilhom isma' jien irid intella żewġ min nies. Sempliċement tagħmilha biex tikkonferma verżjonijiet differenti fix-xhieda. Ġifieri allura kellek il-bieraħ żewġ momenti fejn kellek il-Kenneth u l-Melvin. Ekku. U l-George DeGiorgio u l-Melvin. Eżatt. Mela. U dawn George u Melvin flexja waħda kbira. Fuq xi ġara. Id-difiża rida tikkonferma żewġ verżjonijiet differenti. Bażikament, Melvin Tewma qed jgħid illi kien Jorgen Fennek illi batu, imma George DeGiorgio qed jgħid li kien Keith Cambry li bat lil Melvin Tewma għandhom biex isir eventwalment. Hemmhekk femmu mhux qed jaqblu. Jiġifieri George u Melvin it-tnejn qed jgħidu aħna mdaħlin. Id-difiża ridet tikkonferma, ridet tikkonfronta l-xhieda biex eventwalment tikkonferma il-verità x'inhi. Il-verità x'inhi. Melvin qed jibqa' jgħid. Toħroġ aktar informazzjoni mix-xhieda. Jiġifieri Melvin qed jgħid Jorgen batni u Jorgen biss batni. U qed jibqa' jinsisti fuq. U qed jgħid jien il-dawn inkluż George, għatmettilhom minnu li batni, biex ma jistax ikun jafu minnu, jien biss naf minnu, essenzjalment qed jgħidilhom x'hekk. U George qed jgħid le Keith batu il-Melvin u aħna konna nafu li Keith batu mhux billi qed jgħid li ma qalilniex għax aħna ċċekkjajna. Aħna rridu nkunu nafu l-għalmin ħanamluha. George għal Mark għal darba għal niżel jiffittana Melvin Tewma biex inħaffu il-proċess ħanoqtlu lil Defni.
Għalu għetlu issa, ejglu meta jkun lest, ejglu ħajkun jaf Keach Kembri. U George qal illi meta għallu hekk, l-Melvin Tewma isu bħal baxxa rasu, dbissem u ma meriħx. Pero rrakkonta xi ħaġa oħra, qal però fil-bidu, meta Melvin Tewma ġib il-flus, għal jien kontinni ninsisti maħija Fredu biex inkunu nafu min kien il-persuna li qabdu lil Melvin Tewma, għallu dakinhar li ġib il-flus, għal konfrontajnieh u għalilna li kien Keach Kembri illi qabdu, għal maħna ridna nerġgħu nikkonfermaw. George jgħid li Melvin qallhom li kien Keith. Iva, għal mhux Keach Kembri? U Melvin jibqa' jgħid jaqgħod mettilhom xejn, mhux vera. Issa, mhux tal-jek, tal-li George qal il-bieraħ illi l-għada li Melvin Tewma konferma li kien Keach Kembri li qabbadhom, marru għand Chris Cardona, l-uffiċċju tiegħu f'Kastilja. U Chris Cardona għallhom ukoll li kien Keach Kembri wara din. Da waqt li għadhom qed jippjanaw biex joqtluha. George qed jgħid li kien propju dakinhar illi ġib il-flus Melvin Tewma. Illi ishom issikkaw il-Melvin Tewma biex ikunu jafu minnu il-persuna wara il-qtil. Dawn li żewġ verżjonijiet huma kompletament differenti kif qed tara. Issa d-difiża rridet tikkonferma, rridet tikkonfronta li żewġ xhieda. Ovvjament, inqala panik, u għet imeri l-liħor, int giddib, int minti xettejt il-verità, inti għed bil-proklama, u zgur li jenna ma tawix il-proklama. Minu, min beda jgħidxiex il-min? Mela. Għax dat-tajjir sabiħ slow jaftit. Mela, kif George għal il-bicċa ta' Chris Cardona, ħanaqralek. Mela, aħna morna nikkonfermaw l-uffiċċju ta' Chris Cardona da xed George. U staqsejnieh min bat lil Melvin u Cardona għalilna mhux Keach Kembri batu dak għal George. Dak kelma b'kelma x'qal George fil-qorti l-bira. Melvin Tewma qabes fuq u qallu u tajt mhux hekk ħadd giddibni. Ovvjament dari ħares leħ, daw kienu Dajamlek qudiem il-ħalfa hekk ġifieri. Daw kienu. Mark, daw kienu il-mod ta' kif poġġew firduhom apposta u kien hemm is-securities fin-nofs. Melvin Tewma kien daru lejn il-pedana tax-xhieda. Jiġifieri qatt ma seta' jħares lejn George de Giorgio. Waqt li qed jgħidlu dar, literalment. Jipponta leh, jint mhux ħadd giddibni beda jgħidlu, ġifieri kienet pjuttost waħda konfrontattiva l-biċċa, ovvjament aktar securities fl-awla għax imbagħad il-biċċa bdiet taħraq. George George għallu wiġbu lura għallu ara li l-naqat ma tawilna l-proklama għax konna ħanikxfu l-allat kolla l-politikanti un bat jarġa jaqbes Melvin għallu jien l-George de Giorgio darba kellimtu u għalli minn daqs dawk bulijiet din ma tmuċ u li l-Jorgen Fenech qatt ma semmejtu sal-axħar Keach Kembri mandux jaqsam mad-delitt. Ġin literalment wieħed iwieġeb lill-ieħor, jiena qed ngħidlek vera f'mument kajman, ġifieri l-atmosfera kienet iktar minn hekk. Ajjad kbir. Jitajru, u l-ħalfa ġifieri jitajru, iva, jitajru. Ovvjament li mħallef tipprova sekkithom imma blakko, ġifieri hija diffiċli immens. Huma żewġ persuni li jridu jgħidu tagħhom wieħed qed imeri lill-ieħor. Imma by the end of it sirna nafu min qed jikdeb u min qed jgħid il-verità. Le. Bqajna bda żewġ verżjonijiet u ma nafux min qed jgħid il-verità. Le, u ma ħarġet l-ebda aktar informazzjoni. Ħansaqsik di. Mela allura George fi minnu beda jgħidlu. Ma tawilx li lna l-maħfra għax konna nikxfu ħafna l-lat jew politiċi jew xqal. Ġifieri George qed jgħid qed jimplika qed jgħid isma' dan hemm in-nies imlaħqin fil-pajjiż hawn politiċi mdaħlin fiha dil ħaġa. Lill-politikanti qal. Politikanti. Kieku taw il-maħfra lilna konna ngħidu minn huma, imma qisu speċi la ma tawillix issa mhux se ngħidulkom. Hemm xi mod kif inkunu nafu min kienu daħajdilna xi darba George. Ifhem, iċ-ċans tiegħu George naħseb issa tilfu għax George kellu l-ġuri tiegħu. Meta smajna l-ġuri ta' Maksar, kellu ċans jixet u għazel li ma jixitx. Ġviri jista' qatt ma nkunu nafu. Ekku. Min huma dal-allegati politikanti. Li jitkellem mal-pulizija. Imma għandu motivazzjoni da qiegħed hemmhekk għal 40 sena. Jidher li l-unika motivazzjoni li kienet fadallu kienet il-proklama li
Ma ħadix. Ma ħadix Allura żgur li mhux qed ħajħodha jgħidilhom għaliex u weħel biss weħel 40 sena fuq il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia minn ta' maksar mar l-omor. Ġuri dan m'għandux ċans żgur. Ġifri hemm ċans kbir li ma jitkellimx żgur. Imma hu qed jgħidilhom kieku stratajtuni l-maħfra mhux tajtu għal da, intom tajtu għal da biex ma jekxifx il-politikanti, jien kon nikxef il-irjus il-kbar speċi li huma kbar minn Jorgen. Ekku. Imma Mark jista' jkun ukoll il-bluff. Sentendi. Li jista' jkun qed jiblaffja da mhux vera. Bil-ġurament qed jgħid il-verità, sfortunatament. Kif qed nitkellmu fuq di? Għax ħafna nies jistaqsu ilna di. Għax in-nies mhux. Għadna mhux lesti hemm il-konfront ta' George, fadal aktar. Mela ħansaqsik fuq minn mhux qed jgħid il-verità iktar tard. Mela kellimni iktar fuq il-konfront. Mela, aktar tard il-prosekuzzjoni ridet tistaqsi ċertu affarijiet ukoll brabta ma' George De Giorgio fejn staqsiet moment minnom dwar il-flus illi kien jaddi Melvin Tewma lil George De Giorgio. Infatti, il-mistoqsija saqsita l-imħallef, però kienet tal-prosekuzzjoni. Il-flus li kontu tirċivu l-ħabs, min kienet jomlok għal-klu? Mario kienet il-flus u li kell. U dan, George u ġiba għall-lajva mela għal kienet jom li Melvin lil Mario. Mario Hoħ biex niftehmu. Eżatt. Ġifieri biex il-fulu iċ-Ċiniż. Issa, hawnhekk kienet għandhom huwa ieħor ismu Mario. Mark. Ok, dak il-ħin fil-qorti. Eżatt, għaliex Melvin dar raġa. Għallu qatt ma tlabtni flus. Għallu qatt ma tlabtni flus għall-avukati, għall-miżati ta' tfal tal-iskola, għall-inxur, insomma, u beda tafalu l-lista ta' affarijiet. U George raġa tqabżitlu ħanarġa nibda naqralek. Qatt ma tlabtu flus, int trid tibat lil Mario Cruz, xtrajtlu kelb 5,000 euro, għajt il-verità, int bla bajt, għajt il-verità, ijad bil-proklama, għajt il-verità, ovvjament għajjad kbir fl-awla Mark. Da kelma b'kelma. Kelma b'kelma tnaqralek. Ara lilna ma tawilniex il-proklama, xaħna konna ħanikxfu l-gbar kolla, għax għanna l-bajt mux bħalek. Ta' ġolaw la ġviri qudiem kulħadd. Ovvjament, Melvin wieġbu lura u għallu li talbuni tajtom. Bajna ma serna nafu xejn aktar, ġifir il-verżjonijiet baqgħu l-istess, aktar informazzjoni ma ħarġitx, l-imħallef qalklu tista' tmur, x'in l-imħallef qalklu tista' tmur? George raġa' isu għalla leħnu raġa' tqisha ħataqbad. Taqat u Alla għaw medna xejn. Alla madna xejn. Alla tal-HSBC ma qalilkomx fuqha. Alla li kont tiħu, dar fuq Melvin, għallu li kont ħatiħu 100,000 euro, mettilomx kif kont imdaħħal fija. Ovvjament li mħallef għawek, siktitom, daret fuq Melvin Tewma għalklu twiġbux u eskortaw lil George De Giorgio barra mill-awla. Iġifiri sal-biraħ li sem Melvin Tewma u l-HSBC kienu għadhom qatt ma semmew flimkien. Melvin Tewma fuq il-proklama għandu proklama fuq is-serqa tal-HSBC. Ukoll. Però Melvin Tewma jaf ix-xida tiegħu qed jibqa' jisħaq illi huma kellu xejn x'jaqsam mal-serqa tal-HSBC għajr għal xi flus illi ħasel lil min kien involut fis-serqa tal-HSBC. Ġviri aħna li kienu 60,000 euro. Ġviri nafu diġà li Melvin u l-HSBC semmew. George qed jgħidu int kont imdaħħal ħafna. George qed jgħid li hu mdaħħal ħafna. U Melvin qed jgħid li hu mdaħħal wara li ser u mhux fis-serqa. Eżatt, biex jaħsel dal-flus. Eżatt. Mela, issa, issemma wkoll għax kultant jitfaċċa jisemek u jifxlek. Jissemma wkoll Mario Tonna, min hu da? Mela, Mario Tonna kien assistent kummissarju u kien ħabib ta' Melvin Tewma. Issa xi ħaġa li ħarġet mix-xhieda ta' Melvin Tewma li Melvin Tewma ammetta fix-xhieda tiegħu illi meta ġew arrestati l-aħwa De Giorgio u l-Koħħu, jumejn wara qal li mar għand l-assistent kummissarju Mario Tonna u staqsih jekk fis-search li saret taħt it-tinda tal-patata kienu x'sabu xi mobile li jista' jwassal għalih. U Mario Tonna konfermalu li ma sabu l-ebda mobile illi wassal għalih. Iġifieri pulizija, assistent kummissarju, ma raġel fuq hekk taħt l-informazzjoni hekk.
Mark, qed ngħidlek x'intqal fil-qorti jiena, sintendi. Jidher l-tnejn kienu ħbieb għaliex meta d-difiża staqsit dwar dan Melvin Tewma baqa' jinsisti illi dik kienet l-informazzjoni li żvelalu Mario Tonna. Id-difiża staqsit ukoll jekk l-Assistent Kummissarju Mario Tonna staqsihx kif kien ħabib ma' De Giorgio. U Melvin Tewma baqa' jinsisti qal li ma saqsihx. Ġida Mario Tonna, allegatament, skont kif jgħid Melvin Marandu, għallu sibtu xi mowbal li wassal għalija, iċċekkja għallu leta. Għallu kellu id-daħal jiċċekkja fej kellu jiċċekkja u ma jidher li. U fl-ebda ma saqsalu inti x'interessak, fl-ebda moment. Le, hekk intqal fil-qorti. U da Mario Tonna sa jinġib il-qorti biex jgħidilna jekk hux vera jew le. Sissa jidher li le. Jista' jinġib imma minn xi ħadd. Mid-difiża? Jista'. Issa f'dal istadju? Issa, Melvin jgħid ukoll illi Jurgen kien jgħidlu affarijiet sakemm idu mill-Labor ħadd ma jista' jmissni, dawk x'inhuma? Mela dawk kienu kwotazzjonijiet li ħarġu minn recordings u minn chats mill-messaġġi li nstabu fuq il-mowba ta' Jurgen Fenech jew mir-recordings ta' Melvin Tewma. Bażikament kien hemm statements bħal daw fejn taħt il-Labor ħadd ma jmissna. Jurgen qed jgħid il-Melvin. Eżatt, il-flus huma l-poter, statements bħal daw biex nifhem. Dawn smajtuhom jew nqraw ġifieri. Eżatt. Tisma' l-Jurgen jgħidhom dal-affarijiet. Eżatt, li Keith Kembri kien jidħol għalih fin-nar. Jurgen jgħid li Keith Kembri kien jidħol għalih fin-nar. Però Dr. Gianella De Marco għalklu ma Jurgen Fenech ma kienx ikellem nies fil-Labor biss, imma kien ikellem nies fil-PN ukoll u semmit lil Beppe Fenech Adami u lil Dr. Adrian Delija. Issa, Melvin Tewma qal li Beppe Fenech Adami kien iċempillu spiss lil Jurgen Fenech. Jurgen Fenech ma kienx iwieġbu u kien jgħid kemm hu fitt. U li Dr. Adrian Delija wkoll ġieli ċempillu. Pero għal vera li kienu jċemplu, għal imma Jurgen Fenech kien jgħid li Keith Kembri kien jidħol fin-nar għalih. Ok. Ġiri vera, importanti ngħidu li għax ħafna nies fuq Facebook jibdew jgħiduk ma semmuhomx tal-PN, vera, semmew dawn in-nies tal-PN, imma biex nipoġġu kollox fil-kuntest, ma semmewx bl-istess mod li semma Keith Kembri pereżempju. Però ħareġ ċar illi kellu kuntatt ma diversi. Eżatt. Imma ċ-chats li semmejna l-ġimgħa l-oħra kienu Keith Kembri, Joseph Muscat, Jurgen Fenech, jew kella Valletta, Keith Kembri, Jurgen Fenech, ġifieri in-nies fil-Labor jissemmew ħafna iktar. Ħafna iktar għax wara kollox il-Labor kien fil-poter, ġifieri tifhimha jekk Jurgen rid ikun ħaġa waħda mal-poter, ma' nies fil-Labor rid ikun. Naf li dejjem insaqsijilek dil-mistoqsija, imma tinteressani. Kif inhi l-atmosfera issa iktar kemm qed jgħaddi żmien għax dan issa 7 ġimgħat qed noqorbu lejn ta' ħajsir kważi l-itwal ġuri ta' dat-tip, ta' każ ta' dat-tip fl-istorja. Għadna kemm tkellimna fuq il-konfront. L-atmosfera qed tiġi waħda tensed. Ġifieri anke l-battibekki dejjem jiżdiedu bejn il-prosekuzzjoni u d-difiża, tkun hemm ċertu kummenti, ċertu titli li kollha tintervjeni, dejjem tibqa' tintervjeni qorti u anke l-qorti fi stadju minnhom kellha anke tagħti disprezz lill-avukati. Lill-avukati, disprezz ġifieri sabithom ħadd titwaħħalhom multa żgħira. U multathom, eżatt. U mhux darba jew tnejn, ġifieri kien hemm naħseb xi 4 darbiet diġà. Imma da ġifieri jaqbdu pereżempju tal-prosekuzzjoni jew tal-difiża jaqbdu jgħidu fuq xulxin. Ma jaqblux fuq xi ħaġa u jibdew il-battibekki minn taħt u mbagħad eventwalment xi ħadd jgħid kelma lil ieħor iwieġbu. U taħt. Jekk kif ġilli nisimgħu fil-parlament jiżda dak it-tipiku qed jitkellem xi ħadd u mbagħad jaqbes xi ħadd jgħajjat min-naħa l-oħra mhux vera. Mhux daqstant tajjat, imma battibekki hemmhekk ikunu. U Melvin kif jidher, ġifieri again ħaġa nistaqsik it-tobba kienu qalu isma' da kien għamel attentat ta' suwiċidju u qatal vocal cords allura ejja dan ilu ġimassa. Le mejjiex. Jiena fil-fema tiegħi mejjiex. Din hija opinjoni tiegħi sintendi li qed nagħmel. Baqgħeddejx qatt ma kellkom tieqfu. U pjuttost nazzarda ngħidlek li huwa sharp għax eżempju meta id-difiża tistaqsih xi ħaġa li fil-fema tiegħu ma tkunx qed iddoqlu, eżempju jdur fuq Dr. Gianella De Marco jgħidilha tipprovax titfalli kliem f'ħalqi.
Jgħidilha hekk Melvin il-Ġannella. Iva, jiġifieri hemmhekk turi kemm għadu xarp, kemm ma jiex. Anka meta jkun ilu sigħat għaddej. Ekku, da jagħmel ġurnata. U jidher imbeżza jew anzjuż La jew laqas xejn. Laqas xejn. Ġifieri fi stadju minnhom dar fuq il-qorti niftakara ċara, dar fuq il-qorti Alla Sinjura. Palissa nsejt il-kuntest, Mark, Alla Sinjura, Alla jekk trid ġibhom hawn, Alla tista' ġib coach hawn, Alla taf kemm inkunu nafu kemm gidbu nies b'dan il-ġuri, Alla coach nies tista' ġib. Ġifieri, I mean, that's not the way li tindirizza lil qorti. Ju, Biża. konfidenti, Biża konfidenti. ma hemmx. U vera li Ġannella tgħid ħafna però. Vera, issa tiġibni fija, Iva vera tgħidha ħafna però. Għax kien hemm min ikkummenta għalhekk ta'. Għax huma jitku qed tagħmel kontroeżami jekk fimsew jibdew jidħlu fuqha u tibda tispeċi tgħidlhom isma' issa l-ħin tiegħi li nitkellem. U l-ġurati kif inhuma? Għax dan di tibqa' issa fimni dan hemm 15 Mela, ruħ. kemm ninsegwi ġurijiet. Ħanazzar dan ngħidlek illi dan huwa l-ewwel ġuri illi il-ġurati qed narhom blank, ma nistax nieħu. Ma jurukx xed Le, ma jaħsbu. nis, I mean, tista' tara evidenti li qed jgħajjew. Eħex il-ġimgħa l-oħra qed jgħajjew qed jixbgħu. Tibda tara xi ħadd ħares lejn is-saqaf, jew ħares lejn l-art, jew tarahom distracted. Imma ma tistax tara f'għajnejhom jew f'wiċċhom. Le, idea Jekk hux qed jaħsbu. jew law. Eżatt, ma tafx qed Jew jaħsbu. tan-nofs. U darba minnhom, rrid nistaqsik tal-però, ma rrid nistaqsik di wkoll. Darba minnhom Ġannella lil Melvin qaltlu jien il-number one ta' Malta, jew xi ħaġa jew. Mhux hekk eżatt, kif kienet? Mela, dik kienu qed jitkellmu fuq il-fatt meta Melvin Tewma staqsa għal-avukat nazzjonalist. Mela, staqsietu għalklu inti tlab tal-avukat nazzjonalist. Ġannella lil Melvin. Lil Melvin biex teddet lil min kien fil-gvern dak iż-żmien. Bit-tir li jeddet lil min kien fil-gvern dak iż-żmien. Melvin Tewma Alla u ċempilt lilek l-ewwel. Alla għax inti number one ta' Malta. Alla hekk. U wiex għalklu li hu number one ta' Malta huwa fatt, għalklu ma niddubi ta' kemm ċempilt lili. Is-semmit ukoll. Mela fhim minnhom għax hum jingħadu l-klim pastaqs fil-qorti wkoll. Ġifieri darba minnhom issa Melvin iddeskriva lil Jurgen bħala dik il-kelma bl-elle ta' 4 itri, aħjar ma ngħidux għax Times u hekk, dak il-elle b'kilma waħda ta' Tumas. Mela, Iva, dik ħarġet minn chat, Melvin Tewma kien qed jitkellem ma' tifla tal-partner tiegħu dwar flix kun imbit illi Jurgen Fenech taħ. U basikament dabbat il-ritrat, staqsija Alla ċekkja li kemmu, għalklu dak xinu batila ismu, Alla tajuli ta' kilwa waħda. Din iċ-ċet għamed bażikament minħa tad-difiża għaliex id-difiża bdew jgħidu ħanorik kemm kont tirrispettaħ lil Jurgen Fenech. Ħanorik kemm kont tħobbu, kemm kont tadurah. U tellawlu din iċ-ċet. Ironikament, sarkastikament, ġifieri ara kemm ma kontx tirrispetta, ara kif kont titkellem fuq. Eżatt, u mbagħad tellawlu din il-kwotazzjoni kif kien Din jirreferi iċ-ċet ma din step daughter biex niftehmu u fefi qed jgħid li Jurgen huwa dik elle, imma jgħid ta' kilwa waħda xi ġifieri. Għaliex Jurgen Fenech kien ta' kilwa lil missieru George. Għalhekk. Okay. Ħanala, imma qabel irid insaqsik di. Għax ġili staqsu l-nies fi triedi, jgħidu li imma meta il-pulizija arrestaw il-Melvin. U Melvin qallhom isma' jien għandi dil-kaxxa, jekk ittuni għandi l-evidenza fija, jekk ittuni l-maħfra. Nista' bdil-evidenza ngħidilkom kollox. Il-pulizija minflok tawh il-maħfra ma sewx ħadu l-kaxxa u ħabib tina dik il-kaxxa. Narrestawk xorta, nresqok xorta, u dik il-kaxxa jieħduha, jaraw x'fejn jiftħu recordings, iġibu l-evidenza xorta u l-Melvin iresquk xorta. Speċi kien hemm għalfejn Melvin jieħu l-maħfra meta kull ma rridu jagħmlu jaħdulu l-kaxxa dan. Issa, saqsija l-pulizija, Mark, jiena ma kontx parti mill-investigazzjoni.
Ok, provajt. ċaġara li jistaqsu n-nies, u di forsi ftit iktar serja, mela, da ma tix tkun, ġin-nies mhumiex boloħ, ġin-nies xin jibdew jisimgħu jaqraw, jibdew jindunaw li hemm ħafna conflicting testimonies, ġivi min jgħid ħaġa min jgħid oħra, xaħat xi nies jew xaħat qed jikdeb fil-qorti ma nafux min, ma qed jikdeb ta' ġurament. U n-nies forsi qed jibdew jgħidu isma' wara kollox, forsi da Jorgen mhuwiex il-mastermind, forsi minn dak li qed nisimgħu Jorgen ma kienx waħdu jew bagħtu xi ħadd, jew mhux hu biss, u allura forsi la mhux il-mastermind mela il-ġurati se jsibuh mhux ħati u jinħeles. Biex nispjegaw ftit lin-nies, di tista' tiġri dil ħaġa fis-sens, jista' jinħeles, imma biex nispjegaw ftit in-nies, Jorgen mhuwiex imressa il-qorti bħala il-mastermind tal-qtil ta' Daphne. Le, mela, Jorgen għandu żewġ akkużi, għandu il-kompliċità u għandu l-assoċjazzjoni kriminali. Mela, kompliċità u akkużat b'kompliċità fil-qtil ta' Daphne. U l-assoċjazzjoni l-assoċja ruħu mal-kriminalità, man-nies fil-kriminalità. Eżatt. Jorgen mhuwiex charged with being the mastermind. Ma teżisti fil-liġi. Laqas jistgħu resquh b'dik l-akkuża. Dak ifisser korreġini li jekk il-ġurati jibdew jgħidu mela forsi mhux Jorgen waħdu kien għax dal-għajdu qed jingħad, forsi mhux Jorgen waħdu kien, forsi kien hemm nies oħra. Forsi bagħtu xi ħadd ukoll il-Jorgen. Jekk bagħtu xi ħadd jew jekk ma kienx waħdu, xorta il-ġurati jistgħu jsibu ħati u x'hekk. Ekku. Kompliċità. Ekku. U xorta jista' jeħel il-massimu ta' 40 sena jew ħajja jew life. Kompliċità l-omor. Kompliċità l-omor. Xorta jista' jeħel l-omor anke jekk il-ġurati jidhrom li ma kienx il-mastermind. Ekku. Biex nagħmlu dik il-biċċa ċara, ħafna żejdu messek mhux il-mastermind allura da ħajinħeles. Ekku, issa. Nerġgħu ngħidu, aħna mhux qed ngħidu li hu ħati jew li mhux sewwa. Biex nispjegaw qed ngħidu. Mela hu jista' jinstab ħati xorta. Issa, però mbagħad xi ħaġa tista' tagħmel l-imħallef illi la darba joħroġ il-verdett wara s-sentenza tordna li tarġa' tinfetaħ l-investigazzjoni. Però ma tistax tordna illi tiftaħ investigazzjoni fuq persuni diretti, ġifieri ħanħu eżempju fuq Klara Farrugia, għaliex il-qorti ma tistax tesprimi ruha fuq persuna, għaliex il-persuna meta jiġi quddiem il-qorti huwa preżunt innoċenti. Iġifieri, ħana rakux qed nifhmek. Il-qorti li mħallef bħalissa tista' qed taħseb f'qalba. Isma' dan bil-forsi li hawn xi nies qed jikdbu hawnhekk, ma jistax ikun qatt qed jgħid il-verità għax hawn ħafna conflicting testimonies min jgħid ħaġa u min jgħid ħaġa oħra. Il-qorti tista' tgħid isma' hawnhekk ta' min wieħed jagħmel investigazzjoni aħna naraw il-verità propja x'inhi min qed jikdeb u mhux ħafna nies qed jistaqsu għadi, ġifieri dan nies x'ħadd qed jikdeb, da ma qed jikdeb qatt mhux se naqbduh. Żgur li hawn nies qed jikdbu. Il-qorti tista' tgħid tordna investigazzjoni, ma tistax tordna investigazzjoni fuq l-isem. Ma tistax tgħid jiena naħseb li da qed jikdeb investigaw il da, ma tistax tgħid. Ma tistax tesprimi ruħha. Imma tista' tgħidilhom isma' erġgħu ftħu l-investigazzjoni biex dal-każ jista' jkun ma jkunx magħluq wara li għaddi dal-ġuri. Tista' tgħidilhom erġgħu ftħu l-investigazzjoni. L-investigazzjoni tinfetaħ mill-ġdid. Biex jerġgħu jinvestigaw min kien qed jikdeb u dal-affarijiet kollha li ntqalu. Ekku. Ovvjament ma għadna ma nafux hekk se tagħmilha ġdid tagħmilha mas-sentenza jgħidu li tista' biss f'nofs il-ġuri li tieħu passi kontra persuni li jkunu xedu falz bil-ġurament. Però brabta mal-investigazzjoni trid tħalli l-ġuri jgħaddi u mbagħad wara sentenza tordna illi tinfetaħ terġa' l-investigazzjoni. Ġiegħat hemm ċans li tinfetaħ investigazzjoni biex naraw min kienet jikdeb wara il-verità. Wara l-ġuri. Eżatt. F'dan l-istadju però jekk persuna tinqabad qed tixhed falz bil-ġurament. Ma tinqabad issa. Ekku, il-qorti tista' tordna investigazzjoni fil-konfront ta' dan il-persuna, ma normalment il-qorti tħalli għall-aħħar. Tħalli għall-aħħar tiffoka fuq dak li għandha qudiemha. Nieqfu għallum. Aħjar. Għax jedna ħafna. Grazzi ħafna Klara. Grazzi ħafna Mark. Grazzi lilek, grazzi lilkom il segwejtuna nittamaw li kienet helpful u grazzi ħafna bħal dejjem tal-feedback għal ġimgħa d-dieħla.